Kull ma jmur l-għarfien u l-kuxjenza dwar is-solitudni anke f'dawn il-festi qed ikompli jiżdied. Fil-fatt, tul dawn iż-żminijiet dawk immaġinati jingħataw il-wens iżda fis-silenzju xorta jkun hemm min jibqajbati għaliex jinsab waħdu. Fost dawn hemm l-anzjani li huma fost dawk l-aktar vulnerabbli u li jintlaqtu minn din il-pjaga tas-solitudni. Fiċ-ċentru familja mqazza tal-imsida madwar 100 anzjan u anzjana li ħafna minnhom jgħixu fis-solitudni inġabru flimkien bħala familja waħda waqt ikla. Din l-ikla saret b'kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Nanniet Malta u l-Komunità Ahmadiyya Musulmani f'Malta. Il-President tal-Fondazzjoni Nanniet Malta, Filip Kirkop, qal ma' One News li din l-idea nibtet wara li huwa ltaqa' mal-imam tal-Komunità Ahmadiyya Musulmana. Aħna l-fatt li llum qed niltaqgħu hawnhekk l-imam sajjar għal kulħadd u n-Nanniet irrispondew bih ġarhom, speċjalment dawk li jinsabu waħedhom u jħossuhom naqra abbandonati forsi bil-familja, illum qed nagħmlu dal-ġest sabiħ biex dak li hu nindirizzaw is-solitudni. L-ikla għal dawn l-anzjan inkludiet platt ross, laħam taċ-ċanga u biċċa tiġiġa msajra b'mod tradizzjonali, kif tissajjar fil-komunità Musulmana. L-anzjani deru kuntenti jieklu kelbnin fil-waqt li qalu kelma u tnej bejniethom. Ma naqsux ir-rakkonti dwar iż-żmien ta' dari. Intant l-imam tal-Komunità Musulmana Ahmadiyya tkellem dwar l-għan ta' din l-ikla li għalkemm tiċċelebra l-festa Kristjana tal-Miliet għalih il-ġabra ta' nies flimkien m'għandix tifret twemmin reliġjuż ma' ieħor. Dawn il-ġranet tal-festi hemm ħafna nies li jħossu solitudni li huma waħedhom u hemm vera ftit nies li jmorru għandhom biex jitkellmu magħhom u jaqsmu dawn il-momenti tal-fer. Aħna il-komunità tagħna, il-Komunità Ahmadiyya Musulmana, ħassejna wkoll li meta ngħixu f'dan il-pajjiż, f'din is-soċjetà, huwa importanti li naqsmu dawn il-ġranet tal-festi flimkien. Matul dawn iż-żminijiet ta' festi l-Komunità Ahmadiyya qed tagħmel diversi attivitajiet u toffri s-solidarjetà tagħha ma' nies vulnerabbli. Fost l-oħrajn marrettejn il-Karitas f'San Blas u tat sem qawwi fl-ikla li ġiet organizzata mill-istess Karitas nhar il-Miliet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.